Habib, nsellmilkom u nisidinkom għal video iħor minn tiegħi. Il-video li għandi għalikom illum huwa kanzunetta oħra tal-grupp New Quarry imdaq fuq il-betna tiegħi li jisima Riviera Blu. Sorry, id-dajsa tal-Latini, Habib. Għax minna nruċċa, bin-nruċċal, tant, ma narax mill-qriba, l-għura jkollu ninżu biex nara mill-qriba. Memx ta' għamil iż-żmien li għamil tiegħu wissa, ekkon naħdu paċenzju, ma nistax. Qabel kont nara jisa seqrem nissa, għad imbagħad jien naqra, allura ikollu ninżu nruċċali, bħalma kien jagħmel il-periddu minn kumintu tiftakru ħbieb, hekk kien jagħmel niftakrin, kien jinżu nruċċali biex jaqra minn bħalu spiċ lejk. Kont inħobbu ħafna l-periddu minn tof tajjin kont nadurax. U ġejt bħalu issa, memx ta' għamil, kelli bżonn ngħid daqsu, għax ta' xi 96-97 biet, issa naru, ma nafux. Mela għalikom il-kanzunetta id-dajsa tal-Latini ħbieb. Kantat għaw nimdaqqa fuq il-petna minn Ġos Marebeje tal-grupp New Quarry. Kanzunetta ta' New Quarry id-dajsa tal-Latini. Skużawni jekk ma nafx forsi taħsbuni qed nistona xi naqra kultant, imma mhux faċli li ddoq kanzunetta bil-petna ħbieb ta' ngħidilkom. Għax jekk ma tkunx taf in-noti sew qed ngħidlek titfixkel. Jiġifieri jekk forsi hemm xi noti li kultant tikru daqxejn barra minn lokom. Skużawni, nipprova nagħmel l-aħjar minn tiegħi, imma eżatt diffiċli biex tġibhom l-affarijiet. Ma tipprova tagħmel l-aħjar li tista'. Alright,
Grazie più per le smaitoni.